Dalgħodu tħabbret il-mewt tal-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Viktor Ragonesi huwa kien laħaq l-età ta' 101. Ragonesi jibqa' jinfakkar bħala politiku li serva bħala assistent tal-eks Prim Ministru George Borg Olivier fil-perjodu li fih kienu għaddejjin in-negozjati għall-indipendenza ta' pajjiżna. Viktor Ragonesi li kien avukat twilet fis-7 ta' Settembru tal-1924 u kien ħabib kemm ta' Enric Mizzi u anke ta' Ser Ugo Mifsud. Fil-fatt wara l-gwerra kien jikteb anke id-diskorsi għall-istess Enric Mizzi u fl-1955 kien ħaj il-kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Viktor Ragonesi kien miżżewweġ u kellu 4 tfal. Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija sellem il-memorja tiegħu filwaqt li wassal il-kondoljanzi lill-familja kollha ta' Viktor Ragonesi.